16% biss tal-iskart ġenerat f'Malta ikun riċiklat, min-naħa l-oħra 83% tal-iskart qed jispiċċa fil-landfill. Dawn iċ-ċifri ngħataw mill-Kummissarju Ewropew għall-Ambjent Karmenu Vella waqt konferenza tal-aħbarijiet f'San Ġiljan. Sfidi oħra l-immaniġġjar tal-iskart f'Malta huma ċ-ċokon tal-pajjiż fejn l-economies of scale ma jaħdmux favur Malta. Malta għandha l-ikbar densità tal-popolazzjoni fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u d-dipendenza fuq it-turiżmu twassal biex ikun iġġenerat iktar skart. Fil-fatt, Malta tiġġenera 621 kg għal kull persuna għal dak li għandu x'jaqsam ma' skart, ferm iktar mill-medja tal-Unjoni Ewropea li ta' 482 kg għal kull persuna. Mistoqsi jekk iċ-ċifru sitwazzjoni tal-immaniġġjar tal-iskart f'Malta jixta tħassib għall Kummissjoni Ewropea, il-Kummissarju Ewropew Karmenu Vella wieġeb hekk. Le mhumiex huma ta' konsern fis-sens li rridu nġibu lil Malta, rridu nissapportjaw il-Malta biex tilħaq dawk it-targets illi setjat l-Unjoni Ewropea. Ma jidrinnix li huma xi targets li Malta ma tistax tilħaq, anzi qed naraw il-commitment u għalhekk ġejna biex aħna nissapportjaw lil Malta biex dawk it-targets tilħaqhom kemm jista' jkun fl-iqsar żmien possibbli. Malta għandha ċans sal-2030 biex niżżel l-ammont ta' skart li ntrama fil-landfills minn 83% għal 10%. Malta kienet l-ewwel waqfa minn sensiela ta' żjajjar mill-Kummissjoni Ewropea f'kampanja biex tippromuovi dik li tissejjaħ bħala l-ekonomija ċirkolari. F'ħafna pajjiżi l-ekonomija hija meqjusa bħala waħda lineari, jiġifieri l-linja li tibda mill-estrazzjoni tal-materja prima, il-manifattura tal-prodotti, ix-xiri u l-konsum tal-istess prodotti u eventwalment ir-rimi tal-prodotti bħala skart. Min-naħa l-oħra l-ekonomija ċirkolari tipproponi li l-biċċa kbira tal-prodotti konsmati li jispiċċaw bħala skart jerġgħu jintużaw. Fi kliem ieħor l-iskart ma jibqax skart iżda jkun meqjus bħala riżorsa.